Appell dwar id-deċiżjoni tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar li approva l-proġett fuq is-sit tal-ITS ġie ppreżentat lit Tribunal ta' Reviżjoni dwar l-Ambjent u l-Ippjanar. 17 l-appellant jinkludu residenti, għaqdiet mhux governattivi u 3 kunsilli lokali ta' Pembroke, San Ġiljan u Swieqi. Il-preżentazzjoni ta' dan l-appell kienet possibbli wara appoġġ qawwi mill-pubbliku total ta' 24,350 euro ġew mogħtija mill-pubbliku waqt kampanja ta' ġbir li bdiet fis-7 ta' Ottubru. Il-kampanja ta' ġbir ta' fondi biex issir l-appell għall-iżvilupp hija appoġġjata minn 8 organizzazzjonijiet: Friends of the Earth, Din l-Art Ħelwa, Flimkien għall-Ambjent Aħjar, BirdLife, Moviment Graffiti, Ramblers, Nature Trust u Żminijietna. Dan il-proġett kien ġie approvat f'laqgħa imqanqla tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar li saret kważi xarejn ilu b'vot ta' 10 favur u 4 kontra. Fost dawk kontra ir-rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli. Dakinhar tal-laqgħa il-membru tal-Bord Jacqueline Ġili kienet inġibet Malta bi private jet biex tivvota titjira kontroversjali illi swit kważi 9,000 euro biċ-chairman tal-Bord jiddeskrivi din il-mossa waħda bla preċedent.